Il-kundanna hija produzzjoni li tlaqqana mill-qrib ma' Ponzju Pilatu, personaġġ ewlieni fil-ġrejja tal-passjoni ta' Ġesu Kristu. B'hekk wara introduzzjoni tal-personaġġ, il-produzzjoni titfoka fuq id-dettall partikolari li huwa l-proċess jew aħjar il-kundanna ta' Ġesu Kristu quddiem Pilatu. Twalidt Biżenti, illum Abruzzo fl-Italja u kont uffiċjal għolli ta' Ruma Imperjali f'diversi karigi, fosthom dik ta' prefett fil-Ġudeja. Kelli madwar 3000 soldat taħt it-tmexxija tiegħi u servejt taħt il-legat tas-Sirja fi żmien l-Imperatur Tiberju. Ma kienx mexxija faċli u jiena għamilt l-istajt biex nimxi bit tal-ħadid fid-diviża tal-Imperu. Din il-produzzjoni għamtella mill-Kummissjoni Żgħażagħ Bassejżi ta' Ħall-Qormi propju wkoll fix-xelter li jinsab taħt l-assa tal-istess lokal. Fejn din il-binja taħt l-istess lassa nsibu shelter fejn dan ix-shelter huwa ser jiġi konvertit u jiġi ppreżentat lill-pubbliku bħala ħabs Ruman. Ġabuh qudiemi fi sbieħ il-jum. Wara lejl ifittxu l-iskużi kif ser jeħilsu minnu. Għaliex ma qabdux u ħaġru f'saħna tal-moment bħal xi wħud li offendew ir-reliġjon tagħhom. Aktar mal-viżitatur jidħol fil-fond tax-xelter, aktar jidħol fil-fond tal-ħsieb ta' Ponzju Pilatu li għalkemm kellu poter kbir f'idejh, kien ukoll bniedem dgħajjef bħal kull persuna oħra, kien bniedem li jibża li jitlef dak li igawdi fil-mument. B'hekk naraw li l-istorja tirrepeti ruħha u bla ma forsi nammettu llum 2000 sena wara, aħna wkoll bħal fil-każ ta' Ponzju Pilatu għadna nikkundannaw u nsalbu lil Ġesu Kristu. Provajt insolvi kollox billi nteħħ f'idejhom, jiddeċiedu huma. Kelli nażel bej deċiżjoni li ta' fiġġibni f'daw l-ikraħ ma ta' fuqi u dak li kien jidher ċar qudiemi. Inġarrejt mal-kurrent u għażil dak li kien jidher li jaqbilli fil-moment. Mhux kulħadd hekk jagħmel. Il-kundanna ser tkun imtella nhar Ħadd il-Palm bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar, nhar Ħamis ix-Xirka bejn is-6 ta' filgħaxija u nofs il-lejl kif ukoll nhar il-Ġimgħa l-Kbira bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar.